Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali jikkonferma l-konsistenza li mexa biha l-Gvern dwar din il-kwistjoni mill-2020 il-qudiem. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela f'diskors parlamentari dwar it-tielet rapport mill-Awditur Ġenerali dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Rapport li analizza l-perjodu li matulu l-konċessjoni għaddiet mingħand il-Vitis Global Healthcare għal Stewart Healthcare bejn l-2017 u l-2018 u li fost oħrajn juri kif il-ħatra ta' Prim Ministru ġdid fl-2020 ġabet bidla fl-istil fil-konfront ta' Stewart Healthcare, stil li wassal biex il-Gvern iddeċieda li ma tinbidilx il-konċessjoni fost oħrajn. Fil-bidu tad-diskors tiegħu Dr. Robert Abela tenna li dan ir-rapport iġib fix-xejn l-ispin tal-fatti mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista filwaqt li kkonferma l-konsistenza li mexa biha l-Gvern f'dan ir-rigward. X'jikkonferma ir-rapport għalija l-iktar punt fundamentali. Jikkonferma dak illi konsistentement qed jien dwar il-mod kif mexxejna dwar din il-kwistjoni mill-2020 il-qudiem. Tul id-diskors tiegħu il-Prim Ministru rimarka wkoll kif il-fatti li jippreżenta hu fisem il-Gvern tul l-aħħar xhur ma hemmx dubju dwarhom u r-rapport tal-Awditur Ġenerali jikkonferma dan. Tant huwa indubitat illi l-fatti kif dejjem spjegajthom jien huma il-verżjoni korretta u dak li xebet tal-Lega l-Oppożizzjoni m'għandu xejn missewwa li l-Awditur u t-tim kollu tiegħu lanqas biss ħassew il-ħtieġa li jibgħatu għalija u jitolbuni biex nixed. Intant il-Prim Ministru għamel aċċenna d-denunzja tal-Oppożizzjoni dwar din il-materja li tkompli tikkonferma l-istil ta' politika negattiva li timxi biha. Hawn Dr. Abela rrimarka kif inkixfet l-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista primarjament b'dak li ġie żvelat dwar id-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio. L-ironija taf x'inhi imma Sur President. Illi waqt li l-Onorevoli Joe Giglio kien qiegħed jispjega dwar kif rid jixħet lilna tlieta fil-ħabs dwar dil-kwistjoni ta' Stewart. Fl-istess waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni ma qallux illi hu qiegħed jiddefendi lil min qed jiġi indagat fl-inkjesta ta' Stewart u tal-VGH. Ara dik li l-kap tal-Oppożizzjoni ma qalilux għaliex ħaseb illi aħna ma konni sensiru nafu li hu avukat difensur ta' min qed jiġi indagat fl-inkjesta. Qasint Karol ma kontx taf din għax inti għamilt il-konferenza stampa miegħu. Ara din ma qalilekx l-avukat Giglio lilek id-deputat Giglio, però sorpriż kont naf smajt li kont sorpriż ħafna. Quddiem din l-inkonsistenza mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista, Dr. Abela fakkar kif il-Gvern mexa b'konsistenza u baqal anke minn mindu ngħatat is-sentenza mill-imħallef fosthom li ħall-isptarijiet fideh li ta' garanzija li s-servizz mediku se jibqa' għaddej u ta' serħan il-moħħ lil ħaddiema brabta ma' xogħolhom u anke l-kondizzjonijiet tagħhom fost ħafna iktar. Kien hawn ukoll il-Prim Ministru rimarka kif ħadd ma jafx temmel fih l-Oppożizzjoni dwar din il-materja, aħseb wara x'deċiżjonijiet għandha tieħu. Dakinhar qajmu plejtu għax qalu li ridna nerġgħu nagħtu l-isptarijiet lil privat. Jgħaddu ftit jiem, Sur President, għastemmen imma kieku ma tarax ma temminx vera. Jgħaddu ftit jiem. Imur il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u jagħti intervista lil Malta Independent. U jtija l-intervista f'mument fejn jien konġa kommettejt illi l-kura kuta se tkun fidejn il-Gvern. Jagħti dil-intervista u fetaħ il-bieb biex is-servizz tal-kura kuta jagħtih lill-privat jekk ikun Prim Ministru u ma kien żball għax imbagħad issir konferenza stampa quddiem St. Luke's. Jerġgħu isaqsuh speċifikatament il-ġurnalisti fuq dal-punt u jerġa' jikkonferma l-istess. Dr. Abela temm jgħid li fuq din il-kwistjoni l-poplu ma' dan il-Gvern jaf kif qiegħed tenna li fi żmien li ġej il-Gvern irid tkompli jinvesti f'dan il-qasam. Filwaqt li iva nindirizzaw din l-isfida li ddiskutejna llum, dan il-Gvern se jibqa' imexxi l-pajjiż il-qudiem flimkien mal-poplu tagħna se nibqgħu nagħmlu suċċess minn dan il-pajjiż għax għandna fiduċja f'pajjiżna, għax nemmnu f'pajjiżna u għaliex inħobbu lil pajjiżna.